L-għada l-maġistrat Aaron Bugeja reġa' batlem lil Simon Busuttil għax marandu b'allegazzjonijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' e-grants, iż-żewġ mexxejja politiċi kienu mitluba jikkummentaw. Il-Prim Ministru Muscat innota dak li kien diġà ovvju sa minn meta l-ġimgħa li għaddiet Simon Busuttil marant il-maġistrat Aaron Bugeja. Simon Busuttil kien jaf li t-talba tiegħu mhux se tintlaqa u marandu biex jitawwa l-inkjesta dwar il-gidba e-grants, gidba li l-ewwel rikeb fuqha u issa qed jibża minnha. Kien jaf diġà li m'hemm xejn li għandu x'jaqsam mal-gideb li ntqal fil-konfront tiegħi, imma minflok mar għand il-maġistrat tal-Qassa għażel li jmur għand dan il-maġistrat biex jaħlilu ġimgħa minn xogħlu. Ħalli fi żmien meta qegħdin 10 tim bot mill-elezzjoni ġenerali jipprova jixxutja l-ballun kemm jista' jkun. Tul il-jum ta' tlieta Simon Busuttil tkellem fit-tul dwar l-inkjesta e-grants u indika li tista' ma tkunx lesta qabel l-elezzjoni. Xi ħaġa li waslet lil ġurnalisti biex l-erba' jgħidulu jekk dan ikun ifisser li sar aktar importanti li jilqa' l-isfida tal-Prim Ministru li jekk jinsab li gideb jirriżenja, iżda Simon Busuttil ma jridx. Ir-responsabbilta fuq e-grant bniedem wieħed biss irid jerfaħħa u dak huwa Muscat. Però l-Prim Ministru reġa' kien ċar dwar dan. Jien nerġa' ngħid, it-3 ta' Ġunju mhux ħataħsel il-kap tal-Oppożizzjoni minn din il-gidba li rikeb fuqha fil-konfront tiegħi u jien nerġa' nitfa' l-isfida li għamil.